Jien se nkun qed inkompli bil-ħidma tiegħi. Hekk wieġbet il-Ministru Giulia Farrugia Portelli meta ġiet mistoqsija hekk hux se tkun qed tmur il-protesta organizzata minn Manuel Kuxkiri nhar it-tlieta li ġej. Dakinhar li Joseph Muscat se jkun qed jitressaq fil-qorti kriminali quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello. Inti ħadd tkun preżenti nhar it-tlieta quddiem il-protesta. Jien se nkun door to door tiġi miegħi. Iktar mistoqsijiet. Nkun door to door. M'intix ħadd tissapportjak il-Joseph Muscat? Jiena se nkun qed nagħmel il-ħidma tiegħi biex nagħmlu aktar door to door għal aktar rebħa f'isem il-Gvern Laburista f'isem il-Maltin u l-Awċin. Għadha ħadd tagħtih sapportjak il-Chris Fern. Jiena m'iniex David Kaza illi qabel. Nsaqsik fuq David Kaza, nsaqsik fuq il-protesta nhar it-tlieta. Jiena tinwieġbek il-Chris Fern jiena inkompli nappoġġjah. Bekk il-Ministru Farrugia Portelli indikat li mhux se tkun qed tagħti l-appoġġ tagħha lill-eks Prim Ministru Joseph Muscat li qed jiġi akkużat b'ħasin ta' flus, frodi, korruzzjoni u assoċjazzjoni kriminali. Madankollu qiegħed komplitati l-appoġġ tagħha lill-eks Deputat Prim Ministru Chris Fern li ser ikun qed jitressaq l-għada l-erba' 29 ta' Mejju akkużat bi frodi relatati mal-ftehim tal-isptarijiet. Fern għadu qed iżomm l-irwol tiegħu bħala deputat mexxej tal-Partit Laburista waqt li Edward Cicluna li qed jiffaċċja l-istess akkużi ta' Fern għadu gran fatt mal-irwol tiegħu ta' Gvernatur tal-Bank Ċentrali.